Għalfej huwa importanti x-xogħol li tagħmel il-Kamra? Ara, il-kummerċ imissil ħajja ta' kulħadd. Jiġifieri il-proċess li bih nikkreaw il-ġid fil-pajjiż huwa fin-negozju. Issa kulħadd qed imiss man-negozju, min għax għandu negozju tiegħu, mhix għax huwa impjegat ta' negozju, min għax qed jixtri mingħand negozju. Jiġifieri in-negozju jmiss miegħu kulħadd, jien għalhekk meta kultant ikun hemm ċertu diskors fil-pubbliku li jkun qisu qed jipprova jgħid għax in-negozju kontra l-ħaddiem, eċċetera. Dak it-tip ta' diskors ma tantx jagħmel sens għax fil-verità in-negozji magħmulin minn nies kollha li qed imissu magħhom mhux biss mis-sidin. So għawek ma jkunx hemm relazzjoni tajba bej is-sidin tan-negozju u l-impjegati, l-affarijiet ma jimxux sewwa. Issa allura id-deċiżjonijiet li jittieħdu u ħafna minnhom ikunu gwidati minn riċerka li nagħmlu mill-policies li nadottaw, mid-dokumenti li noħorġu, eċċetera. Nikkontribwixxu kontinwament f'kull livell, pereżempju aħna membri wkoll rappreżentati fl-MCESD. Il-Malta Council for Economic and Social Development. Jiġifieri dawn huma kollha fora fejn jsiru diskussjonijiet li ma jkunux biss fuq in-negozju, jkunu wkoll fuq aspetti soċjali tal-pajjiż. So in-negozju qed jaffettwa lil kulħadd fil-verità. U meta jkollna policies li jkunu serji, aħna jkollna reazzjoni mhux biss minn minnu fin-negozju, jkollna reazzjoni mill-popolazzjoni ġenerali. Fil-fatt, aħna meta jkollna statement u rridu nagħmlu statement b'saħħtu, ġerment noħorġuh fil-press. Jaqrah kulħadd mhux in-negozjanti biss, jkollna reazzjoni minn għand kulħadd. U reċentament speċjalment f'dawn l-aħħar sentej fejn konna daqsxejn iktar viżibbli ħanajtek anki fil-medja. Kenna ħafna nies li mhumiex neċessarjament negozjanti, huma professjonisti, edukaturi, xjentisti li ħassew li kellhom jsegwu ħafna iktar dak li qed tgħid il-Kamra tal-Kummerċ u anki jagħtu kontribut tagħhom, pereżempju min ikun speċjalizzat f'xi ħaġa, espert f'xi ħaġa fuq ċertu komitati tematiċi li għandna li apparti milli jkollna nies li huma fil-business, ikollna wkoll nies li huma eżempju esperti fl-edukazzjoni li jkunu fuq dawn il-kumitati. Allura il-pożizzjonijiet li noħorġu bihom, id-dokumenti li noħorġu bihom, ikollhom ċerta weight u ħadd jagħti kasom għaliex ikunu studjati, riċerkati, aħna nieħdu pjaċir li nengagejaw anki ma' esperti, mhux biss ma' nies li huma purament negozjanti.